Is-settur tal-gaming f'Malta mistenni jibqa' jikber. Kien dan id-diskors ta' Eman Pulis, id-direttur maniġerjali ta' Sigma, lejlet is-summit tal-iGaming li se jkun qed jospita pajjiżna. Pulis sostna li Malta huwa l-aktar pajjiż attrajenti għal din l-industrija. Malta tista' tgħid illum il-ġurnata stabbilit ruħha bħala il-ġurisdizzjoni fejn għandek tibbażża l-kumpanija tiegħek tal-gaming. L-MGA kienet proattiva ħafna biex anki l-liċenzji tagħha li tipprovdi lil dawn il-kumpaniji jilqgħu it-teknoloġiji l-ġodda. L-iGaming Summit jkun qed jibda nhar l-Erbgħa 22 ta' Novembru u jibqa' sejjer sas-Sibt 25 ta' Novembru u se jkun qed isir fl-MFCC f'Taqali fejn bħalissa ix-xogħol jinsab għaddej ġmielu. B'dan is-summit għandu lan li jattira aktar investiment ta' dan it-tip f'pajjiżna. Ma 8,000 ruħ kollha nies fl-industrija tal-gaming. Għandna qed nikkalkulaw nofshom ġejjin minn barra minn Malta, nofshom huma diġà bbażati Malta jkun mhix expats jew Maltin. L-entużjażmu huwa wieħed kbir, il-hotels se tgħid kollha kemm huma ppakkjati u nistennew ħerqana biex tiftaħ il-fira. Irreaġixxa għal dan ukoll il-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Agius Muscat li sostna kif it-turiżmu tal-konferenzi huwa wieħed ta' natura ġdida. Ovvjament l-MHRA minn dejjem saħqet l-importanza ta' events, speċjalment fix-shoulder months għaliex permezz tagħhom jiġu tip ta' turist differenti ma jiva huwa importanti għaliex jagħti kontribut differenti mill-oħrajn. Eman Pulis minn Sigma kompla jgħid li din l-industrija kull ma jmur għandha bżonn aktar talent li jista' jikkontribwixxi f'dan is-settur. U għalhekk li Pulis qal li fl-aħħar 4 sigħat ta' din il-fiera l-organizzaturi ħasbu f'dawk li jixtiequ jimirħu f'karriera fis-settur tal-iGaming. L-unika problema, jekk tista' sejħla problema, huwa dejjem il-bżonn iktar qawwi ta' talent. Fil-fatt fil-fiera l-aħħar 4 sigħat ħaniftħu l-bibien għal dawk kollha li jixtiequ jittantaw xortihom b'karriera fil-gaming.